Għall-ewwel darba il-Vatikan ħareġ jiddomanda bidritt ċertu drittijiet tal-ħaddiema ġifieri, kienet milestone importanti għall-klassi. Però xiex, il-Kurja ta' Malta ma kienx taċċettaħ dan id-dokument? Le, mhux ma taċċettaħx uffiċjalment, kif jista' jkun mela l-Vatikan. Ma kienx timplementaħ b'mod effettiv. Ma kienx tieħu pożizzjoni li tippropagaħ u xejru bħala l-banner tagħha. Ħanna iktar il-Partit Laburista kien fuq dik il-linja mill-Knisja. Mela, biex nifhem moħħok kif kienet jikkonċepixxi d-dinja dak iż-żmien. Mela inti tifel ta' 16-il sena, dieħel it-tarzna, kont ħossok laburist, il-laburiżmu kont assoċjah maż-żgħir li qed jiġġieled ma' xi gulija. Ma l-underdog ħana jimlu. Kontu l-underdog, nasib, dini interessanti. Li anka dal-mit tal-underdog jew din il-figura tal-underdog li assoċja ħafna magħha il-Partit Laburista, anka Muscat baqa' juża anka meta kellu 40,000 iktar mill-avversarju xorta kienet isejjaħ il-Partit Laburista bħala underdog. U interessanti li. Suppost li jkun, ħaniftehmu. Suppost li jkun id-difensur tal-underdog. U dwar dak ħanitkellmu jekkux minnu li l-Partit Laburista għadu hekk jew m'għadux insomma sa narawha. Le m'għadux hekk għal kollox. Parzjalment għadu hekk, imma dik niġu għalih dik ħana sar għaliha. U inti kont tara li dan dan il-ħajdra b'sebaterjus, waħda minnhom kellek il-Knisja. Biex inkunu naqra figurativi, l-Ingliżi li kienu l-qawwa kolonjali. Il-Partit Nazzjonalista Il-Partit Nazzjonalista għalfejn kontu taraw ukoll bħala l-għadu. Il-Partit Nazzjonalista l-għonnet li kien għadu xejjer il-bandera religio e patria. Ġifieri daqt nitkellmu fuq żmien fejn l-istqof taħt l-Ingliżi kien il-primus inter pares ħanajdlu kien number one. Ġifieri aqas il-Prim Ministru ta' Malta ma kien jiġi qabel l-istqof għall-Ingliżi. Ġifieri qasu il-President ħanajdlu hekk. U x'poter kien itieħda fil-verità? Li ġara kien dan ħanajdlek l-Ingliżi meta ġewwa Malta kienu jafu li l-Maltin qamu kontra l-Franċiżi ħabba l-kwistjoni tal-Knisja. U għalkemm ma sar l-ebda pattant innotar bejn il-Gvern Ingliż u l-Knisja fuq dan li se ngħid, però joħroġ mill-istorja tinduna li flimkien żifna il-Gvern Ingliż u l-Knisja u Malta, x'kienet diż-żifna? Iż-żifna kienet li il-Gvern Ingliż ta' garanzija l-Knisja li qatt ma jdaħħal il-Protestantizmu għaw Malta. Tgħidli kif seta' jdaħħlu? Seta' jdaħħlu kif daħlu f'North Ireland. Sempliċi. Il-Gvern Ingliż seta' jgħid isma' biex taħdem it-tarsna jekk tkun Protestant intik priority. Biex taħdem mal-Gvern jekk tkun Protestant intik priority. Dik kienet tkun xi ħaġa li jibdu min ikollu familja b'sitt tfal bil-ġuħ anke għall-konvenjenza jaf jaqliblek qed tifhem. Imma di qatt m'għamluha l-Ingliżi għaw Malta. Saħna żgħar setgħu għamluha kieku ma aċċettaw mill-banda l-oħra l-Knisja tagħhom garanzija li ma rġax jiġri kif ġara fi żmien il-Franċiżi li l-Maltin huma kontra tagħhom b'Knisja. Dina toħroġ fattualment, ġifieri daw ma marrux għand il-notar għamlu xi ftehim. Ma din kienet allura issa fit-Thailand fid-demp ta' din l-istorja, għax fis-60s huwa d-demp issa ta' din l-istorja mill-1815 huwa. F-800 meta ġew l-Ingliżi u l-1815 il-Council of Europe mbagħad uffiċjalment Malta saret kolonja tal-dana wara li kienu ċerti l-ħelsu minn Napoleon. U allora mbagħad kienet fil-1960s ġejna għal-the end ħanejdlu għal-demba dil-istorja fejn kellek moviment antikoloniali anke fil-Partit Nazzjonalista sa ċertu punt, limitat, mhux daqs fil-Partit Laburista. U l-Knisja ġiet allura li dak il-ftehim ħanejdlu mhux bin-notar li kien jeżisti ġie obsolit. Tifhem. Imma
mhux xi ħaġa li ġrat overnight minn ġurnata l-oħra, fil-fatt il-Partit Nazzjonista kien għadu xejjer l-arma il-maduma konna ngħidulhom aħna l-laburisti konna ngħidulhom tal-maduma għax kienet kwadra u religio patria il-motto tagħhom kien. Ġifieri kienu ħaġa l-Knisja kienet ħaġa waħda. Ma ġifieri inti kont tara isu dal-kristallizzazzjoni ta' establishment power. Kienet li kienu jaħdmu jitfit għad-detriment tal-ħaddiem. Għanellek eżatt, għax ma nkunx fer jekk ngħid li jaħdmu għad-detriment tal-ħaddiem. Kienu qed jaħdmu għal dak li jemmnu li hu hekk. Huma, però kien għad-detriment tal-ħaddiem. X'kienu jagħmlu allura? Kwistjoni ta' għax inti titqis, ġen anke jekk tieħu l-Gondi, l-Isqof Gondi li kien wieħed mill-perċimes ta' dak kollha. Dak kien prodott tal-19th century. Ġifieri titqis li daw kienu l-mexxejja tal-Knisja dak iż-żmien u anke tal-Partit Nazzjonista, prodott ta' soċjetà iktar konservattiva dana nkunu ċari. Siġra tal-ħarrub ma tinbidilx meta tkun xieħed. Ġifieri mbagħad biż-żmien jinbidlu n-nies iridu flok siġra tal-ħarrub ikun hemm siġra ta' xi ħaġa oħra, tifhem. Imma it-twemmin tagħhom kollok kellek tiddiskrivjuli. X'kienet il-viżjoni tagħhom għall-ġejjieni tal-pajjiż? Mhux kollha xorta ħanamlu hekk għax kien hemm fost il-kamp nazzjonalista kien hemm ħafna li iridu jorbu ktar lejn l-Italja. Ġifieri anki l-ħelsien mill-imperjaliżmu Ingliż ma rridux reali ħanamlu għax mirrid iktar replay l-Italja. Rrit imperializmu ta' tip ieħor. Mhux hekk kan niġu dana. Kienu jippropagaw ħafna l-kultura Taljana u Latina, ġifieri. Issa tinsiex il-kultura Latina għandek hija assoċjata ma' Knisja wkoll. Sa dak iż-żmien anke l-Quddis kienet għadha bil-Latin u dan kollu. Tifhem. Naħseb li huwa aktar pertinenti għal il-konverzazzjoni fil-verità hija kif kont tara li din il-qawwa li qed niddeskrivu f'moħħok kienet ta' detriment għalik u għalfej inti kont tħossok home fil-Partit Laburista li qed jiddefendik kontra din il-qawwa. Għax qed ngħidlek kont nassoċja mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kont nassoċja illi l-underdog huwa il-ħaddiem. Il-klassi tal-ħaddiem tal-paga. L-underdog qed ikollu jmur l-Awstralja biex xogħol. L-underdog qed ikollu joqgħod nieqas minn ċertu affarijiet. Tifhem. Illi dawn statu jinbidlu biss bil-politika tal-Partit Laburista. Mela, tlaqna?